Heritage Malta da kif akkwistat xejjin qas minn 13 tomna art hawnhekk bi żwied Borġ in-Nadur ġewwa Birżebbuġa. Dan huwa sit uniku għall-Heritage Malta għaliex huwa l-unika l-ewwel net sit fiżiku ta' dak iż-żmien, ta' żmien il-bronz. Aħna bi ħsiebna nagħmlu proġett sabiħ ħafna u sostenibbli minn din l-art u minn Borġ in-Nadur u anka fl-inħawi għax hawnhekk huwa viċin ukoll għardalam, viċin ta' kaċċatura, allura nistgħu noħolqu proġett sħiħ bil-park għad gawdija tal-pubbliku bi ħsiebna ninvolvu il-pubbliku lit-turist fix-xogħlijiet ta' dan il-proġett. Borġ in-Nadur huwa sit interessanti ħafna. Nafu li fi żmien il-bronż l-erja ġiet użata biex in-nies joqogħdu fiha. Kien hawn villaġġ, villaġġ ta' żmien il-bronż. Issa in-nies ta' Borġ in-Nadur li kienu jgħixu hawnhekk mid-dehra ma kinux iħossuhom siguri. Allura bnew madwar il-promontorju ħajt biex ikunu jistgħu jiddefendu l-abitati tagħhom. Il-proġett ta' Borġ in-Nadur huwa wieħed illi jinkludi element ta' arkeoloġija sperimentali u fej in-nies meta jiġu ħajkunu qed jistgħu jesperjenzaw pereżempju kif kien isir il-fuħħar, kif kien isir it-tinqix fil-ġebel. Huma affarijiet illi n-nies llum il-ġurnata fid-dinja digitali li ngħixu żewġ kliks tkrejajt xi ħaġa. Hawnhekk minflok ħa tkun tista' tiġi taqbad ġebla u tnaqqaxha billi tuża l-għodda li kienu jużaw dak iż-żmien fl-istess pajsaġġ. Hija ħaġa fejn aħna qegħdin immorru lura għall-oriġini fejn in-nies ma jiġux ġosit u jesperjenzaw biss storja li tingħadilhom imma huma jitgħallmu billi jagħmlu.